Monsinjur, kemm tej qosra kif inti l-ewwel net, kif qed tħossok daqsxejn żgħira qabel issa l-ordinazzjoni? Nħossni tajjeb. Imma ovvjament eċċitat, però naħseb illi parti mill-xek il-preparazzjoni wkoll kien hemm preparazzjoni sabiħa u issa inħares il-qoddim lejn din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa li tgħinni permezz tal-ispirtu għaddi stella biex inkun nista' nidedika ruħi kompletament bħala isqof awżiljarju tal-Arċisqof Xikluna.